Daw ta' tkabbir ta' rotu ġodda ta' l-Armajta, Ministru Konrad Mizzi, il-kommenti tijak dwarna. Illum kienet moment importanti ħafna, għaliex l-airline ħabret rotu ġodda lejn London Southend, li huwa it-tielet airport li se noperaw fih Londra, li huwa a low-cost airport, ġifieri aħna se noffru prezzijiet tajbin ħafna. It-tieni punt importanti li qed inħabbru llum huwa li mhux se noperaw minn Malta biss lejn London Southend, imma se noperaw minn żewġ aeroporti oħrajn. Waħda ġewwa Kaliri li huwa Sardenja u l-oħrajja ġewwa Sqallija. Din torbot mal-istrateġija tagħna biex l-airline tagħna ssir l-airline kif qal il-Prim Ministru tal-Mediterran. Forsi ħafna Southend Airport ma jafux li huwa aeroport viċin iċ-ċentru, però Southend kif qal CEO stess tal-aeroport huwa aeroport li prattikament ta' sar fih finqas ħin. Iva jina mort inżuru l-airport, minna kena diskussjonijiet fis-sajf ma l-airport. Huwa airport li huwa faċli biex tużaħax, u airport żgħir, toħroġ minnu literalment qiegħed fuq it-train station u within 50 minutes qiegħed ġewwa Londra, ġifieri huwa hassle-free airport ukoll. Li forsi xtaqt inżid ukoll huwa li is-sales tar-revenue tal-Air Malta tul Novembru, Diċembru u Jannar kienu tajbin ħafna, imma fifrar kienu ferm aħjar. Fil-fatt fifrar kabbarna t-tħul tagħna bi 30%. Jekk għal jrid qed inviċin ħafna biex sal-aħħar ta' Marzu wara ħaf ixieren ta' snin għall-ewwel darba l-Air Malta ma tkunx qed titlef il-flus. Kif sejra r-rotta Vienna Katanja? Vienna Katanja sejra tajba wkoll għandna good capacity, kienet waħda mill-aħjar rotot li għandna bħalissa li jittopera bħala load factor ġifieri kemm qed nimluha, u għalhekk iddeċidejna li nkabbru iktar operat minn ġewwa Katanja.